Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Eżis ħut inġbarna hawnhekk biex niltaqgħu ma' Ġesu permezz tal-kelma li nisimgħu u permezz tal-Ewkaristija meta nirċievu l-Ġesu ġewwa qalbna ninsabu fit-23 ħadd matul is-sena. 33 ħadd matul is-sena u l-liturġija tal-kelma illum tippreżentalna din l-armla illi tagħti kull ma kellha lil Ġesu. Bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija ejjew nirriflettu ftit fuq din il-ġimgħa li għaddiet naraw fiex inqasna lil Alla u lil proxmu tagħna u fis-skiet ta' qalbna nitolbu maħfra biex nippreparaw irwieħna kif jixraq għal dan is-sagrament tal-Ewkaristija. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u bil-ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna l-tijiet tagħna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għola ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, irroddulek ħajr għal-glorja bira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt tal-btana, int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ogħla Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla nitolbu. U Alla ħanin li tista' kollox fit-tieba tiegħek biet minna kull awġ biex ikunu ħilsa fir-ruħ u l-ġisem. U naqduk bla xkiel ta' xejn, da kollu nitolbulek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li jwallhom jekk jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. L-armla għamlet ftira żgħira u ġibitha lil-Elija. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien il-profet Elija qam u rħila lejn Sarfetta. Kif wasal ħdejn bib il-belt kien hemm waħda armla tiġbor il-ħatab. Elija sejħilha u qalilha: jekk jogħġbok ġib li fbiqja bel ilma x'nixrob. Iju sejra Elija reġa' sejħilha u qalilha: ġiblu wkoll jekk jogħġbok kisra ħobs f'idek. Hija wieġbet: daqskemm hu ħaj il-mulej Alla tiegħek m'għandix xejn maħbus, abda tqiq f'ġarra u ftit żejt fil-kus kull ma baqali. Ara, qiegħda niġbor biċtejn ħatab, issa nħejji xi ħaġa lija u għal-ibni u mbagħad nikluha u mmutu. Elija wieġeb: la tibżax, mur u għamel kif għedtli. Imma qabel għamel ftira żgħira għalija u ġibieli. Imbagħad għamel għalik u għal-ibnek. Għax din il-kelma tal-mulej Alla ta' Iżrael. Il-ġarra ta' tqiq ma tintemm qatt u l-kus ta' żejt ma jitbaddalx sa dakinhar li l-mulej jibgħat ix-xita fil-pajjiż. U dik marret u għamlet kif qal Elija. Damu jieklu għal żmien u dara kollha. U l-ġarra ta' tqiq ma ntemmitx u l-kus ta' żejt ma tbattalx kif kien qal il-mulej permezz ta' Elija. Il-kelma tal-mulej roddu ħar lill-Alla. Salm sponsorjali ngħidu flimkien faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej jagħmel ħaq lill-maħqurin u jagħti l-ħobs lill-imġewħin. Il-mulej jeħles lill-imjasrin ngħidu flimkien faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej jiftaħ għajnejn l-omja, il-mulej jerfa' lill-milwin, il-mulej jħobb lill-ġusti, il-mulej ħares lill-barranin, ngħidu flimkien
faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej iżżomm lill-iltin u lill-armla, imma l-ħżiena jħarbtilhom triqathom. Il-mulej saltan għal dejjem. Alla tiegħek Sion minn nisel għal nisel ngħidu flimkien faħħar ruħ tiegħi il-mulej. It-tieni qari. Kristu offra lilu nnifsu darba biss. Qari mill-ittra lil-Lut. Kristu ma daħalx f'santwarju magħmul bidejn il-bnedmin li hu biss ġbija tas-santwarju veru, imma daħal fis-sema stess biex issa jidher għalina quddiem Alla. U daħal hemm mhux biex minn żmien għal żmien joffri lilu nnifsu bħalma l-qasis il-kbir jidħol kull sena fis-santwarju biex joffri demm ħaddieħor. Li kieku kien hekk kien ikollu jbagħti ħafna drabi sa mill-ħolqien tad-dinja. Iżda issa der darba l-dejjem meta waslet il-milja ta' żminijiet biex ineħħi d-dnub bis-sagrifiċċju tiegħu innifsu. U kif inhu miktub għal bnedmin li għandhom imutu darba biss u wara dan isir il-ġudizzju, hekk ukoll Kristu wara li joffra lilu nnifsu darba biss biex jitabba bid-dnubiet tal-kotra għad jerġa' jidher darba oħra, mhux biex ineħħi d-dnubiet imma biex isalva lil dawk li qegħdin jistennuh bil-ħerqa. Il-kelma tal-mulej, roddu ħaj lil Alla, jogħġobkom qumu bil-wieqfa l-Evanġelu. Ħenjien il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-sadna ta' smawiet. Fakarkom l-qudisi hija r-Ruħ Robert Ferrante. Nitol, il-mulej magħkom qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu kien qed jgħallem fit-tempju jgħid iftħu għajnejkom mill-kittieba li jħobbu u jduru mat-toroq bil-bies twal. Jixtiequ min iselmilhom fil-pjazzez u fis-sinagogi joqogħdu fis-siġġijiet ta' quddiem u fil-postijiet ewlenin fil-pranzijiet. Iberb u ġid ir-romol u mbagħad għal wiċċ in-nies idumu ħafna jitolbu. Dawn jieħdu kundanna aktar iebsa. Ġesu qiegħed biswit it-teżor iħares u jara xi flus jintefgħu min nies fit-teżor. Bosta għonja bdew jitfgħu ħafna. Resqet waħda armla fqira u tefet biċtejn żgħar, jiġifieri xi 2 ċenteżmi. U sejjaħ lid-dixxipli tiegħu qalilhom tassew ngħidilkom li din l-armla fqira tefet aktar minn dawk kollha li tefgħu fit-teżor. Għax dawk kollha tefgħu miż-żejjed tagħhom, imma hi fil-faqar tagħha tefet kull ma kellha dak kollu li kellha biex tgħix. Il-kelma tal-mulej tal-im tal-Evanġelu titnatfu minn bietna. Il-liturġija tal-kelma tal-lum tkellimna dwar 2 nisa. Waħda fl-ewwel lezzjoni meħuda mill-ktieb tas-Slatin tal-profeta Elija, 2 kienu romla dawn, kienu bla raġel, 2 issa fis-soċjetà ludija meta xi ħadd ma jkollux min jaqla l-flus dak iż-żmien ma kienx hemm benefiċċji soċjali. Hija kkundannata għal faqar. U Elija inserta żmien ta' faqar kbir, qaqqas kienet qed tagħmel xita, u din il-mara li kienet tat kollox. Għax din id-differenza rridu nifhmu l-Vanġelu tal-lum, għax aħna ġieli nieqfu fuq il-fatt tal-flus, kemm tefet u kemm ma tefetx. U x'tefew il-Lut u x'ma tefetx. Però il-punt profond huwa dan. Din il-mara kien baqala ftit qiegħ u ftit żejt biex tgħixi u bina l-iktar 2 affarijiet jeżist li kellha f'ħajjitha. Qaltlu lil Elija, qaltlu niklu minnu darba u mbagħad immutu. U hawnhekk nigustaħ il-Alla aħna, Alla li jagħmlilna u jitlobna xi ħaġa meta nkunu vera darna mal-ħajt. U din il-mar kienet vera dara mal-ħajt. Jew l-Elija tgħidlu mur tmellaħ ħan ikol jien u ibni għax id-dinja tgħidli. L-ewwel jien, it-tieni jien u t-tielet jien. Jew nkella tintelaq
kompletament fil-providenza tal-Alla. U t-tieni armla l-istess ħaġa. Id-differenza qiegħda tat-tieni armla li qrajna fil-Vanġelu. Il-Vanġelu jgħidilna teffet kull ma kellha. X'għamlu dawn iż-żewġ armli mela? Kienu jafu li jekk ħadd titma' lil-Elija ħadd mispiċċa bil-ġuħi u t-tifel, l-iktar ħaġa għażiża li kellha. U din il-mara l-fqira li tefet kull ma kellha fit-tempju kienet taf li ħtintelaq fil-providenza tal-Alla din is-sabiħ. It-tnejn li huma ntelqu f'idejn Alla. Tefew kull ma kellhom biex jgħixu bih. Id-differenza mill-Lut din kienet tefew miż-żejjed tagħhom, imma moħħhom kien mistrieħ. Immaġinaw jien għandi 2 euros u ġejt il-Knisja u ma għandix ħliefhom. Issa għandi 3 għażliet jiena. Jew li ngħidu l-Knisja ma għandix flus, x'nitnellaħ għalihom ħawdu huma. Nista' ngħid ħanitfa' euro l-Knisja u l-oħra nżomm għalija. U nista' ngħid ħanitfa' kollox u nintreħa f'idejn Alla. Jien mhux qed ngħidlek biex titfgħu kull m'għandkom tajjew mhux ifmu l-punt li qed ngħid jiena, taħsbux li qed ngħid biex tagħtu kollox il-Knisja ta' tifhmunix ħażin. Il-punt huwa dan illi Alla issa xina mhux ħanijaq fuq il-flus li ġanna biżejjed pritki fuq il-flus, ħanijaq lilin minn dan. Il-flus ifissru ħin, il-flus ifissru tagħti ħajtek. Jien issa dan kif ħanapplikah? Jiena lest illi nagħti ħajti u nissakrifika xi ħaġa tal-flus. Dan jiġri anke fil-Knisja ta' ma nieħdux skandlu. Aħna speċjalment is-saċerdoti il-flus ġeli jkunu tentazzjoni qawwija għax aħna la għandna mara u la għandna tfal u kultant qalbek torbota mal-affarijiet tad-dinja, jridu noqogħdu ħafna attenti. Ġifieri u ma nieħdux xi skandlu jekk naraw mhux sewwa ta' ma nieħdux xi skandlu jekk naraw il-xi saċerdot marbut qalbu mal-affarijiet tad-dinja. Għandna nitolbu għalih biex jifhem bħalma jien l-ewwel li nikkritika lilna ta' jiena nikkritika għalija l-ewwel. Bħalma naraw fil-familji tagħna wkoll. L-itfal mhux bil-fors ngħidulhom il-flus huma l-aktar valur. Imma int lest li tagħti mill-ħin tiegħek biex teduka lil-ibnek fil-valuri jew teħid tablet tgħidlu oqgħod hemm tpoġġiha quddiem it-television biex tmur tagħmel xogħol. Tgħidli fader kif ħallaħħaq mal-ħajja. Kien ħablu moħħna nlaħqu mal-ħajja, ma rridx noħorġu mill-qalsiet tagħna, ma rridx noħorġu mill-miżura tagħna. Jien nista' nibni dar ta' 300,000 euro meta għandi paga li ma tlaħħaqx biha u nista' nibni dar li twaħħal tasal għall-paga tiegħi. Ma mmorrux nesaġeraw, aħna dan li qed jiġrilna. Issa inti li lest li tagħti parti minn dak il-ħin tissakrifika li tkun aktar sinjur biex teduka lil uliedek fil-valur insara, dan hu ta' il-Vanġelu tal-lum x'inhu poġġoh fil-prattika mhux kemm titfa' flus fis-sasla ta'. Jien bħala saċerdot lest nissakrifika 2 jobs biex naqla solt iktar flok ma nagħmel il-pastorali. Dawn huma din il-Vanġelu tal-lum din il-mara hekk għamlet u għafdat fil-providenza tal-Alla. Mulej, jiena nista' nibqa' naħdem 2 jobs anke bħala saċerdot immur hemm f'dik il-Knisja u mhux fl-oħra x'hemmhekk ituni l-flus u hemmhekk ma jtunix. Immur għandik il-familja x'tenni bil-flus u għandik ma mmurx. Hemmhekk iridu jsiru l-għażliet u l-istess fil-familji tagħna. Lest li jiena jkolli ftit inqas lussu biex inqatta' ħin importanti ma' uliedi. Fejn nieqaf magħhom nara x'għandhom bżonn niddiskutu. Jew inkollha tant jien qed ngħidulhom il-uliedi. Isma' jien mhix qed ngħidulhom aħsbu fil-flus, imma jekk jien naħdem, taħdem, ma narawx il-uliedna. Inħalluhom għand in-nannit ma fiha xi ħażin, tifhmunix ħażin, ifhmu l-punt li qed ngħid jiena. Imma lill-uliedi ma nsibx ċans nedukhom minħabba l-flus biex insiefer biex ikolli ħafna karozzi biex hemmhekk qed nagħmlu għażliet aħna fil-ħajja tagħna. Issa jiena nagħmel eżami tal-kuxjenza tiegħi nifsi bħala saċerdot. Jien m'iniex perfett u anke l-flus ikunu tentazzjoni, ġifieri mhux faċli tagħmel għażliet bħal dawn. Mhux faċli, però hemmhekk
hija l-fidi tiegħi u tagħkom ta' kien kunu kapaċi nagħmlu għażliet radikali. Mhux ħandewwimkom dawn iż-żewġ nies għamlu għażliet radikali. Kienu jafu li ħajmutu bil-ġuħ, però għamlu dak li talabhom Alla. Jien fil-ħajja tiegħi qiegħed nagħmel dak li jitlobni Alla u ħallikom il-qassisi u l-Knisja tal-Knisja fiha l-iżbalji. Quddiem Alla ħanidru jien u waħdi ta' mhux ħanejlu għax l-isqof ta' jaħti jgħidlek issa jien u int qegħdin hawn. Għax marti ta' taħti wiċċ imbiċċ nkun waħedna u rridu nagħtu kont, mhux biex inbeżżawkom għax Alla ħanejn. Però ma nistgħux noqogħdu waħlu f'ħadd l-għażliet aħna nagħmluhom. Nafdaw fil-Providenza, ħon nispiċċa bi-storja żgħira tal-Providenza. Mhux ħansemmi nies, meta jien kont l-Italja saċerdot, għax jien ukoll nsiba diffiċli ta' biex nemmen fil-Providenza u ngħidlu mulejħu kollox u ħalli fidejk. Kenna parroċċa u kenna il-Caritas anke Malta teżisti. U kienu jiġu dawn il-barranin jitolbu karità, speċjalment il-ġipsis, kienu jiġu u kellna kamra ntu ftit ġobhom, ftit żejt, ftit ilma. U darba kien il-ħadd kappellan kien qed iqaddis u jiena ġiet waħda titlobna kont waħda fil-parroċċa u tajta li kien hemm bżonn. U żejt ma kienx baqa' u din talbitni żejt. U kont se nsajjar jien dakinhar, issa fil-kċina kull ma kien baqa' daqshekk żejt ta' żebbuġett ma ntiġi żejt jien biex ħansajjar. Konna tliet qassisin li tinsajjar. U ma tajtix, dak is-sensitta la m'għandniex. U jidħol il-kappellan għalli x'għandha bżonn, qedlu żejt, qedlu però żejt m'għandniex, qedlu jiena rrid insajjar, qedlu m'għandniex biex insajjar. Għallu tiju l-bambin jipprovdi. Qedlu mela sajjar int, għalli tiju f'da falla. U jien brabja badda żejt u tajtula. U għalaqt il-bib ta' barra u mort fil-kċina qedlu issa sajjar int biex noħodha miegħu. U jarġej ċempel il-bib, issa xraġa għala reġeġ ġiet dejn għadha ma ġebetx f'qalbi dan kollu. U mu niftaħ il-bib, nsib mara fl-ixkun jasa 9 litri żejt ta' żebbuġa. U dejn għalt li dan għalikom jiena tant iħsat li ma kellemtix, għalt li ma tridux qed għax ma rridux ġibla. Imma il-providenza talla meta tafda. Fl-istess mument jiena tajt kwarta litru walla provda 20 litru. Din it-talima tal-lum, dawn in-nisa hekk għamlu dawn iż-żewġ armli. Taw kull ma kellhom bimħabba, din id-differenza. Se kien bħala saċerdot ma nagħtix kull ma għandi bimħabba, fil-ħajja ta' żwieġ ma nagħtix kull ma għandi bl-imħabba, bħalma Ġesu ta' ħajtu għalija u għalik bimħabba, kollox ta' Ġesu ħajtu l-iktar ħaġa għażiża. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Inqum bil-wieqfa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna u ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. Mlej wieħed Ġesu Kristu, Ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, turu waħda bħal-Missier u beħ sar kollox, niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbu għalina bħada taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fit-tielet jum għam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tal-assema qiegħed fuq l-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej minn Missier u mill-Iben u li tkun tussa profeti wiesja waħda qaddisa kattolika apostolika nistar ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Ħuti Ġesu jurina li hemm aktar ferħ fil-li nagħtu milli nirċievu. Nitolbu lil missierna biex jagħtina qalb ġeneruża mimlija fidi. Nitolbu għall-insara kollha biex ma nintrabtux mal-ġid materjali ma narfu nużawh biex nagħmlu l-ġid lil xulxejn nitolbu. Għalina l-kolsa biex nitalmu nagħtu lil Alla kull ma aħna bl-istess fidi tal-armla tal-Vanġelu nitolbu. Minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu, birek bil-paċi tiegħek lill-familji kollha tagħna, u għati kull għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom nitolbu. U Alla il-talb tagħna u għenna nikbru fil-fidi biex
qawwijin mill-Ispirtu tiegħek naħdmu għal ġid ta' xulxin bi Kristu Siedna. Benedetto sei tu, Signore, Dio dell'universo, Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares bisliem mulej lejn is-sakrifiċċju l sejrin nofrulek biex naqilgħu bit-tieba qaddisa l-frott tal-passjoni ta' ibnek qegħdin inġeddu f'dan is-sakrament bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna l fuq. Nizzu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għax int fil-ħinina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li bgħattilna lil ibnek il-waħdieni biex jifdina u rittu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli l-qadisin kollha tiegħek infaħruk u fer kbir intennulek u ngħidu għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, smewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek, wasanna fil-ola tas-smewit. Imbierek minn ġej fisem il-mulej, wasanna fil-ola tas-smewit. Għaddejs tassew int mulej inti lajn ta' Qudusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex marajħibati ħajl ħobs radlek il-ħajr, birek, qasam ta' li d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalċi reġerat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll x'dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xorxbok tilqana quddiemek biex naqduk u miċi kontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lienna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Nitolbuk mulej jiddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek, ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati li jenna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien mal-Verġni mqazza u mal-la Marija, mar-raġel taħħa San Giuseppe, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jiexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu Sidna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, fl-imkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew hekk b'qalbna lesta li tagħti kollox lil Ġesu biex nafdaw fil-providenza tiegħu kemm fil-ħajja tagħna materjali u spiritwali ngħidu bil-qalb it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħek la tħarisx leħtijietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slimula dalin trid fija li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxejn. Paċi magħkom. Paċi magħkom. Paċi magħkom. Il-ġisem fl-imkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem amen. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa l-ħaruf talla, dan hu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Ġisem fl-imkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem amen. Dem ta' Kristu jarsna.
Ringrazzjaw il-Ġesu li jinsab fil-qalb tagħna. Nitolbu jagħtina l-għajnuna matul dil-ġimgħa li ġejja biex inkunu nsara skont il-qalb tiegħu. Nitolbu. Rodulek ħajr mulej għat-qarbina mqazza li bija saħħaħtna. Bħalma mlejt din il-qawwa tas-sema hekk ukoll fit-tieba tiegħek għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex tibqa' fina sal-aħħar il-grazzja tal-ħajja sinċira bi Kristu Sidna. Għandna avviż qasir qoti tad-demm imħeġġu lil dawk li huma f'saħħithom sabiex illum il-7 ta' Novembru jmorru jagħtu d-demm li huwa tant bżonjuż mit-8 sa' 6 fil-Berġa tax-Xewkija. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ħadd it-tajjeb.